jiena persuna emozjonali ħafna. Daqskemm tarawni nidħak, nibkej u għandi il-problemi tiegħi. U ma tonġ issibni li minn klieb bħal dok jeqbżu il-lightness u jaraw il-ferita u minn fajn imbnet persuna biex tasal li tipprova konxjament twassal messaġġ li ma jwaġġox il-ħadd ieħor. Biex tifhmuni aħjar u hemm ċertu affarijiet li qatt ma qsamna l-istorja bħala familja. Għax nixtieq inkun leħin għall-verità u nemmen li bħall-istorja tagħna hemm ħafna għan barra u naħsib x'in taċċetta l-istorja tiegħek u tgħidha out loud hija parti mill-libertà. Hija parti milli timxi jgħid fejn ma' ħaddieħor jista' jkun mingħajr ġudikamenti għax min jixħet l-ewwel ġebla bħal ta' Ġessew jista' jixħet l-ewwel lilu nnifsu. Imma aħna kienna 3 tfal u meta kienna żgħar trabbajna fil-domestic violence.